frott ir-riċerka u l-innovazzjoni ta' inġiniera u riċerkaturi Maltin. Bħalissa għaddej proġett li permezz tiegħu isir monitoraġġ tal-enerġija li jipproduċu l-panelli solari, dan kollu bilan li tiżdied l-effiċjenza tagħhom. Il-proġett jismu PV Promise u permezz tal-intelligenza artifiċjali bl-użu ta' drone sa jiġu identifikati hotspots li jkunu jfissru żoni fil-panelli li jipproduċu isħana u mhux enerġija u għal daqstant tonqos l-effiċjenza tagħhom. Permezz ta' sistemi innovattivi u programmi teknoloġiċi wieħed ikun jista' josserva isħana fil-panelli. Bil-programm juri kulur wieħed sabiex juri li t-temperatura tal-panelli hija waħda. Fil-każ li jkun hemm ħmieġ del minn bini tal-madwar jew ostaklu ieħor li ħalli del fuq żona speċifika fuq il-panelli, il-programm juri kulur safrani li jindika li ż-żona tkun qed tipproduċi isħana u għal daqstant tnaqqas mill-effiċjenza tagħha. Preżenti għall-ispjegazzjoni ta' dan il-proġett kien hemm ix-Shadow Minister Ryan Kallus li fid-diskors li wassal lill-istudenti tal-MCAST tad-dottorat u masters u anka riċerkaturi u inġiniera internazzjonali spjega illi l-an primarju tiegħu bħala membru fl-oppożizzjoni u illi pajjiżna jimmassimizza l-potenzjali li jista' jissarraf mir-riċerka u anka l-innovazzjoni. Ryan Kallus semma wkoll il-fatt li l-Partit Nazzjonalista sa jibqa' jaħdem sabiex pajjiżna jimxi lejn użu ta' enerġija nadifa.